Fost il-politiċi Awċin li ħallew impatt fuq l-iżvilupp tal-Gżira, insibu lill-ex Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti u Deputat Nazzjonalista Anton Tabone. Issa, il-ħidma u l-impatt pożittiv li ħalla Anton Tabone fuq il-Gżira Awċija ġiet iddokumentata f'biografija dwar il-ħajja politika tiegħu bl-isem ta' Il-Pont bejn Għawdex Reġjun u Malta Nazzjon. Net News tkellem ma' Sergio Grek, l-awtur tal-biografija, fejn semmilna wħud mill-kisbiet li saru bis-saħħa ta' Anton Tabone għal Għawdex. Fosthom il-ħolma ta' reġjun minn fejn ħadet isimha din il-biografija. Il-problema biex taqbad il-vapur, is-servizz tal-vapur li ma kienx minn dejjem, imma grazzi għal nies bħal Anton Tabone issaħħaħ, mhux li ma kienx hemm il-vapur imma kien wieħed spars ħafna anki bħala ħinijiet. U Anton Tabone meta kien Ministru ħadem biex Għawdex ikun reġjun ta' Malta. Fl-aħħar elezzjoni smajna l-żewġ partiti l-kbar anki jwedu li issa wasal iż-żmien li kostituzzjonalment Għawdex isir reġjun. U naħseb wieħed mill-aktar Awċin li ħadem biex wieħed anki jasal għal dan l-istat kien Anton Tabone. U allura Anton Tabone se jaħtlu il-pont biex fl-aħħar wieħed forsi jasal ukoll għal din il-ħolma. Apparti l-ħajja politika tiegħu fost l-Awċin, Sergio Grek tkellem ukoll fuq il-ħajja parlamentari ta' Anton Tabone. Parti għal-biografija ta' Anton Tabone, sa' ċertu punti għaw koll il-biografija ta' Għawdex. Għalix provajt indur dawra sew anki mal-attivitajiet politiċi kollha li għamil Anton Tabone mill-ewwel elezzjoni li kontesta fl-1966, iż-żmien li għamel fuq il-backbench tal-oppożizzjoni, iż-żmien li għamel bħala Ministru b'għajna serjen ukoll anki sa żmien li kien Speaker tal-Kamra tad-Deputati. Iżda dan mhux kollox għaliex fil-ktieb ippubblikat minn Kite Group insibu wkoll l-ideali ta' Anton Tabone u l-viżjoni politika tiegħu. Sergio Grek stqar ma' Net News li hemm miġbura fil-biografija il-mod kif Anton Tabone iħares lejn ir-Repubblika Maltija u kif iħares lejn numru ta' politiċi oħra bħal fost l-oħrajn il-Prim Ministru George Borch Olivier. Sergio Grek qal li normalment Għawdex ma tantx tissemma fl-istorja politika u ssir biss referenza għaliha. Iżda dan il-ktieb partikolari għaliex fih jiġbor il-lenti u l-viżjoni ta' politiku Awċi minn memorji sbieħ ta' tfulija sad-diffikultajiet tal-ħajja.